Fl-aħħar ġimgħat intlaqat b'mod pożittiv l-aħbar li wara diversi diskussjonijiet kien hemm roħs fil-prezz ta' aktar minn 20 mediċina. Mediċini li l-prezz tagħhom roħos b'mod konsiderevoli, saħansitra b'20, 40 jew 60%. Iżda d-diskussjonijiet mal-importaturi u l-kumpanija tal-mediċini mhumiex l-uniku sors ta' kif qed tinħoloq kompetizzjoni fis-suq. Jitkellem dwar dan il-professur Anthony Saracino Inglot, chairperson tal-Awtorità tal-Mediċini. L-awtorità illi qiegħda tinkoraġġixxi biex jirreġistraw iżjed mediċini dawk li nsejħulhom generics. Malli ikonna numru ta' generics available, da jikkrea ċerta kompetizzjoni. M'hemmx dubju li l-awtorità toqgħod attenta li l-generics kollha li jiġu reġistrati Malta huma ta' kwalità għolja, huma ta' kwalità u standards Ewropej. U bekk ikonna daw il-generics li huma ekwivalenti għal prodotti oriġinali. Il-professur Saracino Inglot jenfasizza għal darba tnejn li kull mediċina reġistrata f'Malta tkun ta' kwalità. Dawn huma prodotti tal-istess kwalità, però bi prezz ferm orħos. Ħafna drabi jkunu bi prezz ferm orħos. Fl-istess ħin, iżid jispjega li kull deċiżjoni trid tittieħed wara parir ta' esperti. F'dan il-każ anke l-ispiżjara li huma lkoll kwalifikati. Meta wieħed ikun l-ispiżerija jista' jsaqsi l-ispiżjar hemm xi mediċina li ekwivalenti li orħos li tissejjaħ generic u l-ispiżjar ikun jista' jagħtik dal-parir u bekk tista' wkoll tifranka flus konsiderevoli.